Fl-aħħar sentejn l-Awtorità Maltija t-Turiżmu l-MTA wettqet diversi proġetti madwar il-pajjiż kollu. Dawn kienu jvarjaw mir-riġenerazzjoni ta' spazji pubbliċi għal xogħlijiet oħrajn li saru f'siti jew postijiet pubbliċi oħrajn. Tal-informazzjoni ngħatat mill-Ministru għat-Turiżmu l-Indafa Pubblika Clayton Bartolo fit-tweġiba għal mistoqsija parlamentari tad-deputata Graziella Gallia li staqsi dwar liema proġetti twettqu mill-entitajiet li jaqgħu taħtu mill-bidu tal-2023 sal-lum. Fit-tweġiba tiegħu il-Ministru semma kif l-MTA wettqet diversi proġetti massiċċi fosthom ir-riġenerazzjoni tal-Pjazza tal-Mellieħa u l-Promenad tal-Adira. Ġew stabbiliti l-British Military Walk fl-Imtarfa u mixja storika f'Ħażebbuġ. Sar tisbieħ tal-Gallerija tal-Belvedere f'San Pawli l-Baħar kif ukoll sar restawr tal-Fisherman's Shed f'San Ġiljan. Isemma wkoll li minn barra dan kollu f'Dar il-Mediterran għall-konferenzi saru diversi xogħlijiet, partikolarment ristrutturar u rinnovazzjoni ta' spazju mdaqqas f'sala ġdida bil-faċilitajiet għall-konferenzi fost l-oħrajn. Rigward il-proġett tal-kampus il-ġdid tal-Istitut tal-Istudji Turistiċi l-ITS, il-Ministru semma li dan il-proġett inbedaw diġà tlesta l-iskavar neċessarju biex meta jitlesta jkun jista' jilqa' sa 2500 student u se jkollu spazju biex joffri aktar korsijiet speċjalizzati li huma meħtieġa fl-industrija tal-lum li sal-lum ma setgħux jiġu offruti. Il-Ministru tenna li dan il-kampus se jkun wieħed state of the art u maqsum f'diversi partijiet b'numru ta' ristoranti u kafetterija taħriġ, 9 laboratorji speċjalizzati tal-kċina, librerija, dormitorju li l-aktar minn 500 student u 400 spazju ta' parkeġġ.